Fix-xhur li ġejjin il-Gvern se jkun qed jaħdem fuq kampanja nazzjonali ta' tindif u tisbieħ fit-toroq Maltin. Għal dan il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona meta kien il-mistieden ta' Manuel Mikallef fil-programm Sibt il-Punt fuq One Radio is-Sibt filgħodu. Dan il-proġett mistenni jsir f'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-privat. Permezz jew nistgħu nassiguraw illi niġġieldu il-periklu, inneħħu l-ħmieġ u nneħħu t-telqa li għandna fit-toroq u fil-postijiet pubbliċi madwar Malta u Għawdex. Il-Ministru Cardona tkellem ukoll dwar l-iżvilupp tal-Maritime Hub fis-sit tal-ex Shipbuilding fil-Marsa u fuq 28 espressjoni ta' interess li nġabru. Dawn l-investituri internazzjonali għandhom viżjoni koerenti ma' dik tal-Gvern Malti. Jiġifieri li qegħdin narfu li Malta għandha potenzjal naturali biex issir ċentru marittimu ta' eċċellenza fil-Mediterran. Il-Gvern se jkun parteċipi f'dan il-proġett. Fil-fatt qed jiġu meqjusa possibiltajiet li l-Gvern jamministra parti minn din iż-żona marittima jew forsi jinħoloq kampus marittimu. Il-proġett jinsab fil-fażi fejn qed issir evalwazzjoni teknika, finanzjarja u kwalitattiva sabiex joħroġ fiċ-ċar kemm se jieħu żmien, kemm se jinħolqu impjiegi u x'tip ta' impjiegi se jinħolqu. Il-Ministru Chris Cardona tkellem ukoll dwar il-bżonn ta' indiċi ta' impjiegi li huwa neċessarju sabiex jiġu identifikati f'liema setturi se jinħolqu impjiegi bejn 4 u 5 snin oħra. Enfasizzaw ukoll l-impenn qawwi tal-Gvern biex titneħħa l-burokrazija li xxekkel il-ħidma tal-intrapriżi.